Kif intemm il-ħin tal-mistoqsijiet matul is-seduta parlamentari tal-4 filgħaxija l-kap tal-Oppożizzjoni ressaq talba lill-Speaker tal-Kamra biex jinvestiga każ ta' spjunaġġ, hacking jew serq ta' informazzjoni mill-email personali tiegħu jew ta' ġurnalista tal-RTK. Din it-talba saret wara li korrespondenza bejn il-kap tal-Oppożizzjoni u din il-ġurnalista spiċċat f'idejn il-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista. Id-demokrazija f'dal pajjiż qed titnaqqar. Huwa ċar li f'pajjiżna u ngħidu b'responsabilità għaw ġew f'pajjiżna jeżisti servizz sigriet parallel li qed jispjuna fuq iċ-ċittadini privati, ġurnalisti u politiċi biex jipprova jżommhom milli jagħmlu xogħolhom jew biex jirrikatthom. Joseph Muscat fl-intervent tiegħu semma wkoll il-kontenut tal-emails biex juri li ma kienx hemm xtaħbi. Dan-l-intervent ħasat lil Partit Nazzjonalista tant l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista Net Television ingħata l-ordni biex jirtira storja li kellhom diġà lesta biex tixxandar. L-ordni ingħatat ukoll għaliex f'reazzjoni immedjata l-Viċi Prim Ministru Tonio Borg ċaħad dak li kien għadu kif qal Joseph Muscat. Din-naħa tal-Kamra m'għandha xejn xtaħbi dwar affarijiet jew inkella niġdu kull allegazzjoni li fil-fatt xi ħadd tagħmel xi ħaġa illegali minn din naħa. Iżda l-kemm l-istorja li kienet lesta biex tixxandar fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista kienet irtirata, filgħaxija l-istess Partit Nazzjonalista kkonferma li kellu f'idejh emails li għaddew bejn Joseph Muscat u l-ġurnalista tal-RTK. Fil-jiem li għaddew persuni ta' fiduċja tal-Prim Ministru kienu qed jippruvaw ħajru l-ġurnalisti f'midja importanti biex jippubblikaw korrespondenza privata bejn il-kap tal-Oppożizzjoni u l-ġurnalista tal-RTK. Imma l-midja li ġiet avviċinata ddeċidew li ma jużawx din il-korrespondenza għaliex der ċar li nkisbet b'mod illegali. Sa dan it-tant il-ġurnalista tal-RTK Sabrina Aġus li korrespondit mal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat twaqfet taħdem imma r-radju tal-Knisja. Dan wara li l-korrespondenza bejna u bejn il-kap tal-Oppożizzjoni ġiet f'idejn il-mezzi tax-xandir tal-Partit tal-Prim Ministru.